Ġiet imnedija policy ġdida dwar il-konsum tal-alkohol f'pajjiżna. Din il-policy tindirizza 3 aspetti differenti il-koll relatati max-xorb. Ix-xorb taħt l-età, l-effetti negattivi tax-xorb fil-popolazzjoni ġenerali, kif ukoll ix-xorb u s-sewqan. Il-limitu ta' livell ta' alkohol li jista' jiġi konsmat minn sewwieq se jinżel minn 0.1 grammi ta' alkohol għal 0.5 grammi. Dan ifisser li issa min jixrob nofs pinta birra jew grokk wieħed ta' spirtu jew anke tazza mbitt żgħira ikun qabeż il-limitu. Effettivament, il-policy qed tgħid li wieħed ma jista' jixrob l-ebda xorb alkoholiku jekk ikun se jsuq. Il-limitu huwa anqas għal dawk li kisbu liċenzja tas-sewqan inqas minn sentejn ilu, għas-sewwieqa tal-muturi, sewwieqa ta' trakkijiet u sewwieqa ta' taxis jew vetturi oħra li jġorru iktar minn 8 passiġġieri. Il-policy titlob ukoll infurzar iktar strett tal-liġijiet li diġà jeżistu dwar il-bejħ u konsum ta' xorb fost dawk taħt l-età u aktar programmi ta' għarfien fuq il-medja. Dan minn barra li żgħażagħ jingħataw miżuri preventivi adattati. Il-policy tfittex ukoll li tindirizza l-effetti tax-xorb żejjed bħal mart u problemi oħra ta' saħħa relatati max-xorb billi tapplika iktar kontrolli fuq il-beħ tal-alkohol, tillimita l-konsum tal-alkohol f'avvenimenti fejn hemm probabilità ta' vjolenza kif ukoll tindirizza l-użu ħażin tal-alkohol fuq il-post tax-xogħol.